Is-sibt li għadda l-kumpanija Trelleborg Sealing Solutions wafqet 10 ħaddiema li kienu impjegati fuq kuntratt definit. Dan il-kuntratt ma ġiex imġeddet minħabba nuqqas ta' xogħol. It-tlieta jiġifieri fanqas minn 30 wara, il-kumpanija reġgħet wafqet grupp ieħor ta' ħaddiema, total ta' 8 oħra, li b'differenza mill-oħrajn dawn kienu għadhom f'nofs kuntratt u l-kumpanija ddeċidiet li twaqqafhom minħabba nuqqas ta' xogħol. Kif jikkonferma s-segretarju tat-Taqsima Kimika u Enerġija fiħdan il-General Workers Union, Jason Degwara. Però l-kumpanija minħabba nuqqas ta' xogħol iddeċidiet li twaqfilhom il-kuntratt illum u tħallas nofs dak li suppost baqalhom jieħdu bil-liġi kif titlob il-liġi, però qed titlob lil ħaddiema minnhom stess biex jieqfu minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Il-kumpanija li b'kollox timpjega madwar 500 ħaddiem għandha mal-50 persuna li jinsabu jaħdmu fuq kuntratt definit. Dawn il-50 persuna li minnhom diġà tkeċċew 18 fi żmien 3 tiem jifformaw parti mis-suppost 20,000 impjieg ġdid li l-Prim Ministru qal li nħolqu fl-aħħar snin. Jason Degwara qal li dawn it-tkeċċiet ma jawgurawx sinjali pożittivi għall-kumpanija li tul is-snin servit bħala sinsla tal-ekonomija Maltija. Ovvjament jiena ħankun qiegħed nitlob li niltaqa' formalment anke mal-kumpanija biex wieħed jieħu indikazzjoni aħjar ta' x'jista' jiġri anke fil-futur, però ovvjament il-fatt li Trelleborg naqset minn ta' xirruħ ma jidhirx li hemm prospetti li wieħed kienet jistenna fi żmien li għadda bażikament. Il-ħaddiema li bħalissa jiffaċċjaw futuri mwier għalihom kienu ddaħlu mal-kumpanija wara l-mewġa ta' tkeċċiet li kien hemm fil-passat.